Dan huwa Francis Massa li huwa wieħed mill-ewwel membri fl-eżekuttiv tal-Fera taż-Żgħażagħ tal-Partit Laburista illum imsejjaħ il-Forum Żgħażagħ Laburisti. Fil-jum li l-Forum Żgħażagħ Laburisti għalaq 70 sena mitwaqqif tiegħu, One News iltaqa' ma' Massa f'daru hekk kif illum huwa għandu 96 sena. Wieħed mill-fundaturi tal-Fera taż-Żgħażagħ irrakkontalna l-bidu ta' din l-għaqda li kellha l-isem tal-Labour League of Youth. Francis spjega magħna kif huwa kien l-ewwel kaxxir ta' din l-għaqda fejn il-bidu ma kienx faċli, hekk kif il-Fera taż-Żgħażagħ tal-Partit Laburista ħarġet minn għaqd oħra, il-Young Labour League. Dan frott li split li kellu l-Partit Laburista wara tmiem ta' Paolo Boffa minn mexxej tal-Partit Laburista. Għalli u flimkien ma' 4 żgħażagħ oħra iffurmaw statut sakemm fl-14 ta' Jannar tal-1951 inħolqot l-għaqda taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista. Iltqajna il-belt stess Stretta bħala semmek u għadna l-komitat. George Agius kien l-ewwel president. Jerry Zammit il-segretarju u jiena kont il-kaxxier. Francis Massa għalmana kif bħala kumitat daw jiltaqgħu kull ġimgħa u qal kif kienu jorganizzaw diversi affarijiet bħal dibattiti u ħruġ diversi postijiet madwar Malta. Semma kif kull ġimgħa kienu jagħmlu Sunday Schools u spjega magħna x'kien isir waqt din l-attività. Konna nagħmlu Sunday Schools, il-biċċa kbira konna nagħmlu Witilaj fil-kumitat fil-każin tal-Labor Witilaj. Konna niġu s-sibt fil-għaxija, nordu fl-art ġiviri nordu fl-art, intendi. U il-ħadd dan id-dibattu u dan u xi lecture u xi jawma konna nagħmlu wkoll insomma. Barra dan, huwa qal kif din l-għaqda taż-żgħażagħ kienet tgħin fil-ħidma tal-Partit Laburista, dak iż-żmien immexxi mill-Perit Domingo Mintoff. Fost din il-ħidma kienu jagħtu daqqatit fix-xogħol tal-amministrazzjoni tal-partit bħall-istampar tad-dokumenti u anke jbiew kotba maħruġa mill-partit. Francis semma kif qabel ma ffurmat il-Labour League of Youth kien hemm il-Young Labour League li ma kienx fera tal-Partit Laburista. Din l-għaqda tibqa' magħrufa li f'jum il-ħaddiem tal-1948 kienu ltaqgħu waqt ikla fejn preżenti kien hemm il-Perit Mintoff. Dwar din kien hemm kritika qawwija hekk kif dan iż-żmien kien maħsub li dan il-grupp kien ħaddam prinċipji kontra l-Knisja. L-iktar li msemmijin għalih konna l-ikla li għamilna l-ewwel ta' Mejju biex niċċelebraw l-ewwel ta' Mejju. U għamlu ħafna storbju fuq għadik, insomma. Ma taċċaċ, jgħidu li bdejna nitkellmu kontra l-Knisja, mhix veru, mi veru xejn li bdejna nitkellmu kontra l-Knisja. Francis irrakkonta magħna li lejn nofs il-ħamsinijiet huwa flimkien ma' żgħażagħ oħra Laburisti emigraw lejn l-Ingilterra. Iżda Malta aktar żgħażagħ komplew isaħħu din l-għaqda taż-żgħażagħ taħt Mintoff. Fl-Ingilterra, Francis u oħrajn komplew jaħdmu favur il-Partit Laburista hekk kif iffurmaw il-Maltese Labour Movement. Però l-Ingilterra mbagħad dak li konna hemm konna nagħmlu ħafna xogħol bħall-partit, speċjalment biex nġibu l-indipendenza. Londra ma konniex idejna fuq żaqna, konna nagħmlu ħafna xogħol għall-partit.